Il-kap nazzjonalista Adrian Delija għadu ma lissinx kelma waħda fuq l-aġir tad-deputat nazzjonalista Kerel Aquilina. Filmat esklusiv li xandar waqt il-programm Pjazza wera kif Kerel Aquilina prova jfixkel skorta ta' delegazzjoni ta' Ministru Barrani li kien f'pajjiżna. Fil-waqt li l-karozzi l-oħra warbu segwew l-ordnijiet tal-pulizija waqt li kienet isuq fi triq li tagħti lejn il-belt, Aquilina mhux biss daħal f'nofs il-karozzi tad-delegazzjoni imma saħansitra dak li llum huwa l-kellim tal-oppożizzjoni għall-governanza sa meta dwar tat traffiku kienu juru l-aħmar u ma tax ċans li n-nies jaqsmu. F'manuvra aktar perikoluża Kerel Aquilina kważi waqqa l-pulizija li kien fuq il-mutur, periklu ċara l-ħajtu. Żewġ pulizija tal-muturi ta' traffiku deru wkoll li kellmu lil Kerel Aquilina, iżda hu der ma jagħtix kasom u joħodha kontra tagħhom, tant li ħareġ xejn jaridu u jieħu tju minn fuq. Kerel Aquilina mhux l-ewwel darba li ma tax każ ħidmet il-pulizija. Fil-fatt huwa kien imur barra l-kwartieri ġenerali tal-pulizija jgħajjar lill-membri tal-korp. Kerel Aquilina jifforma parti mill-Grupp Repubblika, organizzazzjoni magħmula mill-esponenti tal-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. L-Għaqda Repubblika permezz tal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi fetħet kwerela kontra l-Armata. Fid-denunzja li ressaq Jason Azzopardi akkuża lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta lill-Brigadier Jeffrey Kurmi u lill-Prim Ministru Robert Abela biqtil ta' migranti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.